24 ta' Diċembru San Charbel Makhlouf. Saċerdot, għex bejn l-1828 u l-1898. Dan il-qaddis eremit modern twieled fit-8 ta' Mejju f'bieqa Kafra fuq il-muntanji għoljin fit-tramuntana tal-Lebanon. Kien jismu Giuseppe u kien l-aħħar iben minn 5 ta' familja Maronita ta' bdiewa foqra, iżda reliġjużi għall-aħħar. Tilef lil missieru żgħir u beda jieħu ħsiebu tsijjuh. Minn tfulitu wera l-ġibda qawwija għat-talb u għas-solitudni u meta għala 23 sena huwa ħalla id-dar minkejja id-dispjaċir ta' niesu biex imur jgħix fil-monasteru ta' San Morjon f'Anaji. Meta ġie aċċettat fin-novizzjat tawh l-isem ta' Charbel għal wieħed martri tal-ewwel seklu. Wara li tgħallem sewwa t-teoloġija fis-seminarji tal-ordni tiegħu, Charbel kien ordnat saċerdot fit-23 ta' Lulju tas-sena 1859 fl-età ta' 31 sena u kien assenjat il-monasteru ta' San Marun, fejn għadda 16 sena jitħarreġ fil-virtujiet monastiċi. Huwa kien iservi bil-qalb l-oħrajn tant li ħadd ma kien jaf xi preferi li f'affarijiet bħas-solitudni ta' kis u ubidjenza. In-nies kienu jmorru għandu b'konfidenza kbira. Fl-1875 kiseb il-permess tas-superjuri tiegħu li jirtira fl-eremitaġġ ta' San Pawl u San Pietru mhux wisq il-bogħod mill-monasteru. Dan kien jintuża mill-irħib biex jgħaddu xi jiem tartir fil-Kwiet. F'dan il-monasteru eremitaġġ u għadda l-bqija ta' 23 sena ta' ħajtu. Jitħarreġ f'ħajja ta' takis aħrax. Sħabu jgħidu li hu kien jilbes iċ-ċiliċi hair shirt, isawwat lil ġismu, jorqod għall-qija tal-art u jiekol darba biss kuljum mill-fdal li kienu jħallu sħabu. Kellu devozzjoni kbira lejn l-Ewkaristija u preferenza li qaddes kuljum fil-11 ta' filgħodu biex kun jista' jgħaddi kważi l-għodwa kollha bit-tħejjija u l-bqija tal-ġurnata f'ringrazzjament. Jum wieħed wara li kien tqarben bid-demm prezzjuż fil-quddiesa, Charbel taħ attakk għall-arrieda. Ittieħed fiċ-ċella tiegħu fejn miet 8 ijiem wara lejliet il-miliet fl-24 ta' Diċembru tas-sena 1898. Kellu 70 sena. Difnuh fiċ-ċimiterju tal-monasteru fejn ħafna rħib qaddiesa oħra kienu ndifnu qablu. Skont id-drawwa tal-monasteru, ġismu li ma kienx ibbalzmat ġie imlibbes l-abiti sħaħ tal-ordni u mqiegħed bla tebut fil-qabar. Aktarx li kien jintesa li kieku ma kienx għal fenomenu li seħħ fuq qabru meta dawl straordinarju dawwal il-qabar tiegħu għal 45 lejl li ġew wara d-difna. Minħabba f'dan il-prodiġju, l-awtoritajiet tal-monasteru bil-permess tal-awtoritajiet ekleżjastiċi ħasbu biex jaqalaw il-qabar. Dan seħħ 4 xhur wara mewtu. Il-qabar infetaħ quddiem qgħad kbir ta' nies ta' kull xorta u instab li ġismu baqa' f'kundizzjoni perfetta minkejja x-xita li kemm il-darba għarqet iċ-ċimiterju tal-monasteru minn mindu kien midfun. Il-ġisem instab jom fil-wiċċ fuq it-tajn f'qabar mimli ilma. Wara li l-ġisem ġie mnaddaf u imlibbes mill-ġdid tqiegħed f'tebut tal-injam u mqiegħed f'rokna fil-kappella privata tal-monasteru. Eġubbijiet oħra baqgħu jsiru anki wara din l-eżumazzjoni, fost dawn ħafna fejqan ukoll. Huwa ġie ibbeatifikat mill-Papa Pawlu VI fil-5 ta' Diċembru tas-sena 1965 u ddikjarat qaddis mill-istess Papa fid-9 ta' Ottubru tas-sena 1977.
Dan huwa parti mid-diskors li għamel il-Papa Pawlu VI fjum il-kanonizzazzjoni ta' San Charbel. Illum qed infakru iben il-Libanu, Charbel, bniedem singolari, artiġjan paradossali tal-paċi, li fittixa il-bot mid-dinja falla biss, li fih kien mitluf bħal wieħed fis-sakra. Imma l-lampa tiegħu mixewla fil-quċċata tal-muntanja tal-eremitaġġ fejn kien jgħix fl-aħħar seklu, iddiet bdija dejjem akbar u malajr sar magħruf għall-qdusija tiegħu. Iċ-ċavetta għal din il-ħajja apparentament stramba li għex Charbel hija t-tfittxija għall-qdusija, jiġifieri l-aktar konformità perfetta ta' Kristu umli u fqir, il-kollokju kważi mingħajr interruzzjoni mal-mulej, il-parteċipazzjoni personali fis-sakrifiċċju ta' Kristu b'ċelebrazzjoni ferventi tal-Qudiesa u bil-penitenza rigoruża tiegħu flimkien mal-interċessjoni għall-mitinbin. Fil-qosor it-tfittxija bla qiegħda għal Alla biss li hija partikolari għal ħajja monastika aċċentwata mis-solitudni tal-ħajja eremitika. Il-Knisja għandha bżonn ta' nies li jippredikaw il-Vanġelu imma teħtieġ ukoll nies li joffru lilhom infushom bħala vittmi għas-salvazzjoni tad-dinja f'interċessjoni għall-poplu bħal Mosè fuq il-muntanji. L-istil ta' ħajja ta' dawn ir-reliġjużi patrijiet eremiti bħal San Charbel mhix proposta għal kulħadd, imma ejjew imbirku lil mulej talli tagħna lil dan il-qaddis biex jerġa' jqajjem il-forzi tal-Knisja bl-eżempju u bit-talb tiegħu. Jalla dan il-qaddis ġdid ikompli jeżerċita l-influwenza prodiġja tiegħu mhux biss fil-Libanu iżda fil-Lvant u fil-Knisja kollha. Ħajjidħol għalina midinbin imsejkna għal pajjiż għażiż tal-Libanu u jgħinu jeleb id-diffikultajiet li għaddej minnhom fil-preżent biex ifejjaq il-feriti li għadhom hemm ħalli jimxu bit-tama. Ħajkun San Charbel li jsostnina u jigwidana fit-triq it-tajba, jalla dawlu jiddu fuqna u jaqqat lil bnedmin faqda bejniethom u jqarribhom lejn Alla li hu issa jikkontempla fil-għena dejjiema. Amen. U int, bliema mod qed tkun tixbaħ lil Kristu umli u fqir? Qed tagħti importanza vitali għal kollokju tiegħek mal-mulej fit-talb? Kemm tipparteċipa b'devozzjoni u ta' spiss fis-sagrifiċċju ta' Kristu fil-Qudiesa? Tagħmel xi forom ta' penitenza? Tinterċedi għal mitinbin biex dawn ma jibqgħux mitlufa għal dejjem? Il-ħajja tiegħek qed tkun ta' dawl għal dawk ta' madwarek? Talba. Aziz San Charbel, int li int magħruf bħala l-qaddis fis-sakra falla, interċedi għalina biex aħna wkoll bħalek narfu nażlu dak li huwa l-essenzjal fil-ħajja, jiġifieri l-qdusija tagħna u taħutna, hekk li ma norbtux qalbna ma' persuni jew affarijiet materjali li jistgħu jieħdu post Alla f'qalbna jew ibeduna milli wettqu r-rida tiegħu f'ħajjitna. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.